Fl-2024 inġabru 57,600 tunnellata ta' skart. Minnhom 46,000 tunnellata kienu skart tal-kostruzzjoni. 40,000 tunnellata minn dawn tneħħew miċ-ċentru tal-Motorsport sabiex inbeda xogħol preparatorju għal dan il-proġett. Is-6,000 tunnellata l-oħra inġabru minn madwar il-pajjiż. Dan ifisser li meta mqabbel ma' sena ta' qabel l-iskart tal-kostruzzjoni naqas b'5,000 tunnellata. B'kollox is-sena l-oħra, id-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni riċevit aktar minn 20,200 rapport minn ċittadini u entitajiet pubbliċi illi kollha kienu relatati ma' rapporti ta' ħmieġ u manutenzjoni f'lokalitajiet differenti. Dawn ir-rapporti waslu permezz tal-app Clean and Upkeep, telefonati jew b'email. Ma' TVM News, id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni Ramon Di Guara għalli 96% ta' dawn ir-rapporti ġew solvuti fi ftit ħin jew f'ħin raġonevoli. Hawnhekk irrefera l-investimenti li sar fil-makkinarju tat-tindif li jaħdem bl-elettriku l-intelligenza artifiċjali. L-investiment li sar is-sena l-oħra kien jammonta għal 11 miljun euro. Kienet l-ewwel sena fejn dawn taw ir-riżultati ta' effiċjenza u produttività ħafna aħjar milli konna naħdmu qabel u aħna qegħdin inkomplu ninvestu f'dan is-sens sabiex anke l-ħaddiema tagħna ikollhom l-aqwa għodda li teżisti bħalissa fis-settur tal-indafa madwar id-dinja. Bi pjaċir ngħid ukoll li anke l-ħaddiema tagħna kkoperaw ħafna fejn għal din il-bidla li aħna qegħdin naraw fl-operat tagħna. Jiġri bidla li minn metodi tradizzjonali qegħdin naħdmu bl-aqwa teknoloġija li teżisti fis-settur. Il-Ministru Miriam Dalli u s-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield attribuxxew dan is-suċċess għad-dedikazzjoni tal-ħaddiema. Irrimarkaw li l-iskart ma jiġix waħdu u għalhekk l-indafa pubblika u l-kwalità tal-ħajja għandhom rabta diretta flimkien. Tennew li kulħadd irid jagħti sehmu sabiex il-pajjiż jinżamm nadif u sabiħ.